Malta għandat tiret li problemi tal-ħajja mill bidu tal-krizi tal-enerġija minn fost il-pajizi Ewropej. Dan ħareċ minn stħarriċ tal-Unjoni Ewropeja tal-Eurofound. F'dan l eżerċizzju minn Fondazzjoni Ewropeja ħareċ li aktar pajizi fil-kontinent qed iħabtu weċċom ma' ċirkostanzi ġodda ta' kbira bil-gwerra fl-Ukrajna, waqt li f'pajizna is situazzjoni hija differenti. F'Malta l-effetti devastanti kienu kontrollati grazzi għall-interventi tal-gvern biex iżomm il-prezzijiet tal-enerġija u tal-fjuwil stabbli. Lajnuna tal-gvern Malti spikkat fl-istħarriċ kienu biss id u l-Svedizi li reġistraw l-inqas problemi minn maltin biex jikkampaw f'dawn il-ċirkostanzi diffiċli. l oħra, il-Grigi kienu l-aktar li għalu li mux il -ah u bl-spejjes li għandhom. Dawn il riżultati kienu bazati fuq il-kriterji tal qat jennu għast tal-garanzija ta' xogħol u l-fragilita finanzjarja fost il-familji. Meta mqabbel ma sena ilu Malta avvanzat żewġ postijiet fil-klassifika, wara li sena ilu pajizna kellu l ħameslin l percentax ta' familji b'diffikultajiet biex ikampaw mal-ħajja, wara Danimarka, l-Izvezja, l-Lussemburgu u l-Irlanda. Dan l-istħarriġ sabu l-akbar pizijiet li għate waslu għal-diffikultajiet tal-ħajja fost il-popli u mal-kontijiet tal-dawl il riżultati klassifikaw li l-pajizna b mill medja Ewropeja ta' sodisfazzjon tal-ħajja u porzjonin as mil-medja fil-rizgi ta' depressjoni fost il-popli skont l-indiċi tal-organizzazzjoni dinija ta' s -saxa.